Min medja ta' 300 persuna li tidħol l-emerġenza f'Mater Dei kuljum, iktar minn 80% minnhom ikollhom bżonn jieħdu t-test tad-demm. Dan minn barra l-kampjuni meħuda minn madwar Mater Dei u l-Isptar tal-Onkoloġija kuljum. Test tad-demm nordnawh biex naraw daqsxejn analizzaw x'qed jiġri fil-pazjent, il-livell tad-demm kif inhu, l-imluħa tad-demm, jekk hemmx pereżempju affarijiet speċifiċi bħal meta nitkellmu fuq mar tal-qalb hemm testijiet tad-demm partikolari, testijiet tal-kliewi, biex ovvjament jgħinuna nieħdu deċiżjoni fuq il-kura u x'se nagħmlu fuq il-pazjent. Nibagħtuhom nużaw vacuum chutes apposta nibagħtuhom il-laboratorju biex ovvjament jinħadmu. Fl-emerġenza medja ta' sija u nofs ikonna riżultati ħafna drabi jkunu affarijiet urġenti. Is-sistema użata fl-Isptar Mater Dei u dak tal-Onkoloġija tissejjaħ Pneumatic Tube System u Automated Sorting System minn tubi apposta madwar iż-żewġ sptarijiet jgħaddu l-vjali bid-demm li jitpoġġew f'carriers apposta, mhux biss kampjuni tad-demm, imma anke mediċini u dokumenti li qabel kienu jittieħdu fiżikament minn sala l-oħra jew mill-laboratorju għal ieħor. Bħala stations għandna l-120 station madwar Mater Dei u l-Onkoloġija. Ġifieri kull section, kull area għandu l-station tiegħu biex ikun jista' jibgħat dmija jew mediċina jew dokumenti xulxin. Bħala pajpijiet għandna l-fuq minn 6 km ta' pajpijiet u bħala speed jagħmel 5 meters per second il-carrier jiġri fil-sistema. Bħala dmija nipproċessaw xi 10,000 kuljum. Bħala transactions ta' dis-sistema jkollna xi 4,000 kuljum. Il-qalb tal-ipproċessar tal-kampjuni tad-demm huwa d-Dipartiment tal-Patoloġija. Minn din l-aħħar sena irnexxielna l-ewwel darba fl-Ewropa fl-isptarijiet naqdu sistema ta' computers li huma sorters li dawn se jaqraw il-kampjun u jaraw f'liema laboratorju jrid imur u jsir awtomatikament mas-sistema tat-tubi. Jiġifieri hawnhekk aħna eliminajna il-proċess manwali biex bekk tiffranka ħafna ħin minuti sħaq illi fl-emerġenza tagħmel differenza biex il-kampjun wara li jiġi analizzat fil-laboratorju r-riżultati joħroġ qabel. Fil-laboratorji l-kampjuni tad-demm jiġu separati skont iċ-ċelloli u l-plażma. Pratikament jiġi maqsum fit-tnejn, dan jitpoġġa fil-magna, kollha għandhom il-barcode bid-dettalji tal-patient u x'testijiet għandhom. Il-magna tikkomunika mal-kompjuter u jibda jaħdem skont x'testijiet jkollu bżonn. Once li mill-magna joħroġ ir-riżultat, aħna niċċekkjaw dak ir-riżultat jaqbel ma l-istorja li kellu l-pazjent qabel biex naraw jekk kien bidir jew xi ħaġa. Mill-Isptar Mater Dei hemm kollox mal-20 laboratorju, 3 minnhom jaħdmu 24 siegħa kuljum.